filgħodu t-toroq tal-Belt Valletta kienu mimlija tfal ħerqana l-briju uniku tal-Karnival Malti. Ar-riħ qawwi ħakem il-Gżejjer Maltin is-Sibt it-temp ippermetta u għalhekk it-tfal setgħu iżamżmu l-kostum tal-karattri favoriti tagħhom. Jiena nilbes ta' Hermione u għażil dal-kostum għax joġobni ħafna Harry Potter. Wednesday. Princess tal-Aurora. Tal-futbol. Tal-Ewrolamku ta' Harry Potter. Ta' Rumi. Min Cape of Demon Hunters. Hermione Granger ta' Harry Potter. Ta' Hallin. Kelli handcuffs u di biex il-crime tijaw u xkina xismu. Ta' ferma minn fuq il-Scooby-Doo. Tajba għax tejn l-Scooby-Doo sib naqra aktar mysteries. Jiena ta' Anna u ta' Frozen. U jiena ta' Rapper. Jien ma taċ kelli jabtin il-bes u l-bizdan. Pulizija. Għax hija pulizija wkoll. Ma tixtieq issir pulizija la tikber? Ma nafx għaddi ma żilx. Tal-Cape of Demon Hunters. Huma ikunu tlet characters li kantaw ħafna diski. Mickey Mouse. U inti? Queen of Hearts. U il-Cousins. Cousins għandha. I love Carnival. Il-Karnival tajjeb. Il-Karnival ta' Malta huwa mtella minn Festivals Malta u jibqa' dej sa 3 17 ta' frar.